donnom senat min tim Għajt nistenna ftit tal-klim bħal ġardina bl-isbaħ wart trid il-bib tiegħek ħodni il-sib Nsemmilek il-wedid Għadni lilek n-nos miskin bħal gawija fil-maltem tgħix fl-irdum moħħi fik jien kuljum aħfir li jekk inħobbok aħfir li jekk irridek nixtieqek miegħi kull imkien mingħajrek l-arloġġ mejjed ġurnata twila sejjed u ħajti waħdi telf ta' żmien għaxejn provajt berritni naħdit lanqas ġemmiltni xtifet ħakimni għandi tort aħfir li jekk nittama aħfer li l-qalbi għadja narak u simple eżess teżor li wisħa bejt wasal biex bkejt Għaffer fil-din l-imħabba Nsemmilek il-wedid Naqsam miegħek kull inkwit bħal portjelli dak-grajn miftuħin ejja għandif kull ħin aħfir li jekk inħobbok aħfir li jekk irridek nixtieqek miegħi kull imkien mingħajrek l-arloġġ mejjed